Madwar 23,000 persuna li jistgħu jkunu f'riskju minħabba sħana qawwija fis-sigħat li għaddew ġew avviċinati b'messaġġ mill-awtoritajiet dwar inizjattiva ġdida li qed tittieħed bħala parti minn pjantazzjoni għas-saħħa għalwaqt mewġa ta' sħana. Ma' TVM News is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci spjegat li għal dawn il-persuni meqjusa bħala vulnerabbli inħolqu ċentri apposta. Nafu li jista' jkun hemm nies li forsi m'għandhomx id-dar tagħhom li tkun tista' tkun qiegħda kisħa biżżejjed biex huma jżommu temperatura li hija tajba. B'dan il-messaġġ aħna tajnihom it-telephone number fejn huma għandhom iċemplu, hemmhekk huma ħajkun qed jgħaddu minn dak li ngħidulu triage naraw x'inhi s-sitwazzjoni tagħhom u dawk in-nies imbagħad li jkollhom bżonn naraw għandhom bżonn trasport, dawk li jkollhom bżonn trasport nkun qed nipprovdulhom it-transport u naraw f'liema ċentru jkun l-eqreb għalihom. Fl-għodwa tas-Sibt il-messaġġ intbagħat lil madwar 15,000 persuna li għandhom il-fuq minn 75 sena u li għandhom ċertu mart kroniku. Spjegat li mal-ġurnata l-offerta ġiet estiża għal kważi 8,000 ruħ oħra tal-fuq minn 70 sena. Iċ-ċentri jinkludu siġġijiet, pultruni u provvista ta' ilma f'ambjent mill-aktar frisk, b'fannijiet u bl-arja kkundizzjonata. Immorru f'dawn iċ-ċentri li nkun nistgħu nieħdu ħsiebhom u hemmhekk huma jkunu qegħdin f'post li huwa frisk allura l-kundizzjoni tagħhom ma tmurx għall-ar. Għandna madwar 20 ċentru kemm Malta kif ukoll għandna Għawdex u dawn ħajkunu qegħdin dejjem jinfetħu skont il-bżonnijiet li aħna jkun qiegħed ikollna. Il-Professur Gauci ħeġġet lill-pubbliku biex jieħu l-prekawzjonijiet meħtieġa sabiex jipproteġi saħħtu f'dawn il-jiem sħan. Appellat biex ma noħorġux bla bżonn, speċjalment fl-aktar sigħat sħan tal-ġurnata, ġeneralment bejn l-11 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar, u biex noqogħdu f'postijiet li huma friski. Għal parir dwar is-saħħa wieħed jista' jċempel 21231. F'każi ta' emerġenza bħal puplesija ta' sħana, il-pubbliku għandu jċempel 112.